Matul dawn l-aħħar 5 snin ħdimt b'mod intensiv biex niddefendi l-interessi ta' kull Malti u Maltija, Għawdxi u Għawdxija. Kienu 5 snin li fihom ħdimna biex niddefendu l-valuri tagħna bħala poplu Malti u Għawdxi. Għalet dan il-membru parlamentari Ewropew f'isem il-Partit Nazzjonalista u kandidata għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Roberta Mezzola waqt attività li organizzat fil-Barakka ta' fuq fil-Belt Valletta u li kienet indirizzata wkoll bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Minnaħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li Roberta qatt ma bbeżet mill-isfidi, anzi f'kull sfida li kellha qudiemha ħadmet u rebħitha. Saħaq li kienet strumentali fil-Parlament Ewropew biex tikseb ir-riżultati konkreti għal Maltin u l-Għawdxin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ringrazzja lil Mezzola l-impenn, il-ħidma u d-dedikazzjoni tagħha kemm fir-rwol ta' membru parlamentari Ewropew kif ukoll fih dan il-Partit Nazzjonalista. Membru parlamentari saħqet li tiddeskrivi s-sibt bħala pass ieħor il-qudiem biex fil-5 snin li ġejjin tkompli bil-ħidma tagħha kif dejjem għamlet. Hija wedet li se tkompli b'ħidma intensiva għall-poplu Malti u Għawdxi kollu.